Hosanna, Hosanna, Hosanna floritas mewit. Hosanna, Hosanna, Hosanna floritas mewit. Nolu lismek mulej, qalbim li tifħir. Nolu lismek misir għaddis, Hosanna floritas mewit. Gloria, Gloria, Gloria li retareit. Gloria, Gloria, Gloria li retareit. Nolu lismek mulej, qalbim li tifħir. Nolu lismek misir għaddis, Hosanna floritas mewit. Kristu, Kristu, Kristu retareit. Kristu, Kristu, Kristu retareit. Nolu lismek mulej, qalbim li tifħir. Nolu lismek misir għaddis, Hosanna floritas mewit. Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Nitolbu. Missier għaddej sinroddulek ħajri għal darbohra qiegħed tagħtina din il-grazzja li nibdew din il-ġimgħa kbira, din il-ġimgħa għażiża bid-dħul tiegħek f'Ġerusalemm. Għatina Missier għaddej li nsegwuk li nimxu warajk biex naslu sal-moment l-iktar għoli tal-imħabba tiegħek għalina, il-mewt tiegħek fuq is-salib. Għax fija f'din il-mewt hemm il-qawmien, il-ħajja, iż-żerrija tal-ħajja ta' dejjem tagħna. Inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Gloria uti fili la Cristu. Gloria uti fili la Cristu. Qari mill-Vanġelu skont Samat. U ħadu lil Ġesu magħhom biex isalbuh. Huma sejrin sabu raġel minn Ċireni jismu Xmum u ġaluh jerfalu s-salib. Meta waslu f'post jgħidulu Golgota, jiġifieri post il-qorrija, tawh jixrob imbit b'taħlita morra u daqu imma ma rridx jixorbu. Imbagħad salbuh u qasmu ħwejġu bejniethom billi tallewhom bix-xorti u nxteħdu bil-qiegħda u qagħdu hemm qassa tiegħu. U qegħdulu fuq rasu il-kawża tal-kundanna tiegħu li kienet tgħid hekk: Dan hu Ġesu, is-Sultan tal-Lut. Imbagħad miegħu salbu żewġ ħallelin, wieħed fuq il-lemin u l-ieħor fuq ix-xelluk. Dawk li kienu għaddejjin bdew jgħajruh, iċalqu rashom u jgħidulu: Int li tħott it-tempju u fi 3 ijiem terġa' tibnieh, salva lilek innifsek jekk int l-Iben ta' Alla u inżel minn fuq is-salib. Hekk ukoll il-qassisin il-kbar bdew jittieħbu bih mal-kittieba u x-xjuħ u jgħidu: Salva oħrajn lilu nnifsu ma jistax isalva u s-Sultan ta' Iżrael. Ħajjinżel issa minn fuq is-salib u nemmnu fih u jafda f'Alla. Ħajjeħilsu issa jekk iħobbu, għax hu qal jiena bin Alla. U bl-istess mod bdew imaqdruh ukoll il-ħallelin li kienu msalbin miegħu. Is-6 sija l-quddiem waqgħet dalma kbira fuq il-pajjiż kollu sad-9 sija. U madwar id-9 sija Ġesu għajjad b'leħen qawwi u qal: Eli, Eli, lema sabaqtani? Jiġifieri, Alla tiegħi, għaliex tlaqtni? Xi wħud minn dawk li kienu hemm kif semgħuh qalu: Lil Elija qiegħed isejjaħ dan. U minnu fih wieħed minnhom mar jiġri qabad sponża mimlija bil-ħall u ħala f'tarf ta' qasba u taħ jixrob. U
waqt li l-oħrajn qalu stenna ħanaraw jiġix Elija jsalvaħ. Imma Ġesu reġa' għajjat għajta kbira u rat ruħu. Wara, il-portiera tas-santwarju ċartet fit-tnejn minn fuq s'isfel. L-art teżżet, il-blat inqasam u l-oqbra nfetħu. U qamu ħafna iġsma ta' qaddisin li kienu mietu li ħarġu mill-oqbra u wara l-qawmin tiegħu daħlu fil-belt imqatsa u derru lil bosta nies. Iċ-ċenturjun u dawk li kienu wassa ta' Ġesu kif raw l-art titeżżes u jiġri dak kollu imtlew bbiża' li ma bħalu u qalu dan tassew bin Alla. Hemmhekk kien hemm ħafna nisa jħarsu mill-bogħod, dawk stess li kienu mxew wara Ġesu biex jaqduh sa minn meta kien għadu fil-Galilija. Fosthom kien hemm Marija ta' Magdala, Marija om Ġagbu Ġuseppi u om ulied Zebedew. X'insar fil-għaxija ġie raġelani minn Arimatea jismu Ġuseppi li hu wkoll kien sar dixxiplu ta' Ġesu. Mar għand Pilatu u talbu il-ġisem ta' Ġesu. Imbagħad Pilatu ordna li jingħatalu. Ġuseppi ħal ġisem u fkefnu fl-iżgħar nadif. Edu fil-qabar ġdid tiegħu li kien iħaffer fil-blat. Gerbe b'ġebla kbira fid-daħla tal-qabar u telaq. Iżda Marija ta' Magdala u Marija l-oħra baqgħu hemm bil-qiegħda bis-swiet il-qabar. L-għada, jiġifieri meta għadda jum it-tħejja, il-qassisin il-kbar u l-Fariżej inġabru għand Pilatu u qalulu: Sinjur, aħna ftakarna li dan il-bniedem qarrieq meta kien għadu ħaj qal: wara 3 ijiem inqum. Mela ordna li l-qabar ikun imħares tajjeb sat-tielet jum, li ma jmurrux jiġu d-dixxipli tiegħu jisirquh u jgħidu lill-poplu qam mill-imwiet, u hekk il-qerq tal-aħħar ikun qar minn tal-ewwel. Qalilhom Pilatu: għandkom lassa, morru ħarsuh tajjeb kif tafu. U huma marru jissiġġilaw il-ġebla biex il-qabar jibqa' mħares sewwa u ħallew ukoll lassa miegħu. Il-kelma tal-mulejn. Tifħir lilek Kristu. Per crucem et passionem tuam libera nos Domine, libera nos Domine, libera nos Domine, Domine. Per crucem et passionem tuam libera nos Domine, libera nos Domine, libera nos Domine, Domine. Per crucem et passionem tuam. Bil-għajnuna Talla bdejna l-ġimgħa mqazza biċ-ċelebrazzjoni ta' ħadd il-pan. Fil-Knisja Antika, il-Vanġelu li smajna fil-Qudies għall-lum kien jinqara kull jum matul il-ġimgħa. Sal-ħamis, meta mbagħad kien isir jum it-tifkira tat-twaqqif tal-Ewkaristija. Imbagħad jerġa' jiġi iċċelebrat, jerġa' jiġi proklamat kif għadu jiġi sal-lum fil-ġimgħa il-kbira. Mhux faċli tikkummenta l-passjoni. Il-passjoni hi ġrajja li iktar għandna nikkontemplawha milli nikkummentawha. U allura lejla qbadna silta żgħira l-aħħar biċċa biex nippruvaw flimkien nidħlu fiha
aktar milli nikkummentawha, nidħlu fil-profondità tagħha u nħalluha tidħol fina. U ħaduh magħhom biex isalbuh. Huma mexjin, huma sejrin, sabu raġel minn Ċireni jismu Xmun u ġaluh jerfalu s-salib. L-istorja li għadna kemm smajna, il-ġrajja tal-mewt ta' Ġesu fuq is-salib, bħala introduzzjoni għandha l-episodju ta' Xmun minn Ċirene u bħala konklużjoni għandha n-nisa li jħarsu lejn Ġesu msallab. U huma dawn iż-żewġ kategoriji ta' nies li jistgħu jifhmu tassew dak li ġara fin-nofs, il-ġrajja tal-mewt ta' Ġesu fuq is-salib. Huma Xmun iċ-Ċirinew, huma dawk li jippruvaw jgħinu, li jippruvaw jagħtu daqqatejt, dawk li jippruvaw jinsew kontinwament ilhom infushom u jidħlu għall-oħrajn fil-bżonnijiet tagħhom, huma dawk u huma l-oħrajn in-nisa. Ħafna drabi n-nisa huma dawk li josservaw, jidhru passivi, jidhru ma jagħmlu xejn, imma fil-fatt ikunu qegħdin iħossu u jkunu qegħdin iħobbu, ikunu qegħdin jaħdmu bil-qalb tagħhom, anki jekk apparentement donnom jidhru li mhumiex jirreaġixxu. Dawn iż-żewġ kategoriji ta' nies, dawn iż-żewġ kwalitajiet importanti tagħna l-insara li nikkontemplaw, li nħossu, li nħobbu, li nitqanqlu meta hemm it-tbatija tal-oħrajn, meta hemm is-sofferenza tal-oħrajn, u fl-istess waqt li nippruvaw nagħmlu xi ħaġa, li nippruvaw ngħinu nerfgħu s-salib ma' xi ħadd, mal-persuni ta' madwarna. Dawn huma żewġ karatteristiċi importanti tal-ħajja tagħna nisranija. Li nħallu l-qalb tagħna titqanqal, il-qalb tagħna tħobb u nħallu lil idejna li spallejna jgħinu fil-ġar tas-salib ma' dawk li ngħixu magħhom. U aħna nistgħu nifhmu iktar u fil-profondità dak li ġara fin-nofs. Huma l-Kristjani illi mhumiex dawk biss tal-isem li jippruvaw jgħixu l-ħajja nisranija tagħhom. Huma dawk li jistgħu jifhmu, jaċċettaw, jilqgħu u jħallu lil Ġesu msallab isir parti mill-esperjenza ta' ħajjithom. Jħallu lil Ġesu msallab jgħinhom idawlu il-ġrajiet, l-episodji ta' ħajjithom. U allura għalhekk il-Vanġelu jibda biex Xmun iċ-Ċirinew u jispiċċa bin-nisa jħarsu. Minu Xmun iċ-Ċirinew? Dan miskejn kien ġej mill-għalqa. Ċirinew kien minn Ċirena, kien Afrikan, u probabbli kien tal-ġilda sewda. U allura fost dawk in-nies kollha lil min jaqbdu s-soldati biex jgħin lil Ġesu? Fqejr povru Kristjan, mhux hekk? Lil xi ħadd li miskin ma setax jirreaġixxi. Lil xi ħadd li ma kellux dinjità, lil xi ħadd li diġà id-dubbien kien qiegħed idur miegħu, lil xi ħadd li diġà kien makos. Xi ħadd li ma setax jgħid le ma rrejtx. Il-Vanġel jgħidilna ġeluh, issikkawh. Il-verb li hemm użat fil-Griek huwa qawwi ħafna, kważi kaxkruh ġeluh biex jerfa' s-salib. Ħafna drabi din hija l-esperjenza tagħna, mhux veru? Ħafna drabi is-slaleb nerfgħuhom mhux għax inkunu rridu, nispiċċaw taħthom mhux għax infittxuhom, imma xi ħadd ieħor jew forsi xi drabi u x'hekk l-istess xorti ta' ħajjitna titfana taħthom. Ħafna drabi s-slaleb tagħna inħossuna bħal Xmun minn Ċirinew imġelejn ħafna biex nerfgħuhom. Ħafna drabi forsi ngergru min jaf Xmun iċ-Ċirinew kemm qal dak il-ħin qal, ejju issa għaddejt, kien hemm daqshekk ħin matul il-ġurnata, issa għaddejt, issa kelli ngħaddi minn hawnhekk biex jaħkmuni u kaxkruni ħalli ngħin lil dan. Issa propju issa f'dan il-mument kelli ngħaddi kemm għandi xortija ħażina. Ma setgħux sibu lil xi ħadd ieħor, ejwa propju lili jien kelli nkun. Dan huwa r-raġunament tagħna mhux hekk, kemm nirraġunaw hekk aħna taħt is-salib, kemm nirraġunaw hekk, kemm ingerigru taħt is-salib. Imma ġrat xi ħaġa sabiħa ħafna fl-istess waqt
waqt li xmun qed iġorr is-salib. Dan mingħajr ma kien jaf spiċċa jieħu sehem fi ġrajja tal-ġen, ġrajja kbira. Spiċċa jgħin iġorr is-salib lil Ġesu u allura jgħinu fis-salvazzjoni tad-dinja. Bil-aċċettazzjoni tiegħu anki forsi bit-gergejr. Dan mingħajr ma nduna tal-parti tiegħu fl-istorja tal-ħelsien tagħna l-bnedmin. Suppost hemmhekk kien hemm ieħor li kien jismu Xmon minn floku, suppost kien hemm Xmon Pietru. Imma dak telaq, anzi, mhux telaq biss, imma ċaħdu 3 darbiet. Imma kien hemm dan. Interessanti għax fl-ittra lir-Rumani San Pawl isellem fl-aħħar tal-ittra tiegħu lil dawn iż-żewġ titfal ta' Xmon minn Ċirinew. San Mark jgħidilna li kellu żewġ titfal, wieħed Ċandru li ieħor Rufu. U San Pawl fl-ittra lir-Rumani jsellmilhom fl-aħħar tal-ittra għax kienu t-tnejn li huma presbiteroj, t-tnejn li huma saċerdoti jew isfijiet fil-komunità Rumana. U jsejjaħ ukoll l-ommhom, isellem ukoll l-ommhom Evodja. Ifisser li b'xi mod din il-familja wara din l-esperjenza tas-salib bil-fors tas-salib mingħajr ma feċċewh irċevew grazzi kbar. Indunaw għarfu xi fisser kemm kienet xi ħaġa kbira li jieħdu sehem fis-salib fid-tbatija ta' Ġesu. Interessanti għax Xmon iċ-Ċirinew kien l-ewwel wieħed illi sama l-kelma ta' Ġesu illi qal min irid jiġi warajja irid jiġħad lilu nnifsu, irid jerfa' salibu u jimxi warajja kemm sabiħ. Xmon iċ-Ċirinew ikun l-ewwel dixxieplu li sema dik il-kelma ta' Ġesu qabel l-apostoli l-oħra kollha. U jkompli l-Vanġelu meta waslu f'post jgħidulu Golgota, jiġifieri post il-qorrija, tawh jixrob imbit b'taħlita morra. U daqu imma ma ridx ixorbu. Waqt li aħna kontinwament infittxu li neħilsu mid-tbatija u xek nistgħu ngħidu li x-xjenza kollha, l-istudji kollha, r-riċerka kollha jibbażata fuq dan il-prinċipju biex teħles il-bniedem mid-tbatija. Ġesu hawnhekk għandu ċans li jistordi ftit. Jistordi ftit dan l-inbit b'din it-taħlita morra li kienu jagħtuhom lil dawk li kienu kkundannati biex ma jħossux id-tbatija. Imma Ġesu li jgħix fl-umanità tiegħu, fl-esperjenza umana tiegħu mingħajr l-ebda għajnuna, mingħajr l-ebda support, jgħix f'ġismu, f'moħħu, f'qalbu id-tbatija kollha li l-bniedem li l-bnedmejn qegħdin b'xi mod idaħluh fija. L-imħabba u l-profondità tal-persuna ta' Ġesu sa fejn kapaċi tasal. Fejn kapaċi Ġesu jasal biex jgħix fil-profondità tal-umanità kollha tiegħu id-tbatija. Hekk meta nkunu għaddej minn tbatijiet kbar tal-moħħ, tal-qalb, tal-ġisem. Ejja niftakru li kien hemm xi ħadd ieħor illi għadda minn dan kollu, ma mhux biss, jew niftakru li hu għaddej magħna minn dan kollu. Li hu qiegħed magħna f'dan kollu, li maħniex weħedna f'dan kollu. Imbagħad salbuh u qasmuh bejġu bejniethom billi tellewhom bix-xorti u jixteħtu bil-qiegħda u għadu hemm qassa tiegħu. Il-ħwejjeġ huma l-persuna fil-mentalità semitika, fil-mentalità orjentali, il-libsa kienet tiddistingwi, kienet tagħti identità lil min jilbisha. Il-Fariżej kienu jilbsu mod, is-Sadduċej kienu jilbsu mod, ir-Rabbini kienu jilbsu mod, l-Erodjani jilbsu mod, is-Soldati jilbsu mod. Il-libsa kienet tiddistingwi u tagħti identità lill-persuna. Xi fisser dan? Illi meta Ġesu iħalli lis-soldati jaqsmu ħwejġu jieħduhom, Ġesu qiegħed jagħtina l-persuna tiegħu. Ġesu qiegħed jaqsam magħna l-identità tiegħu, dak li hu, il-persuna tiegħu. U interessanti tellhom bix-xorti. X'jiġifieri bix-xorti? Jiġifieri kulħadd ser imissu biċċa, kulħadd għandu din ix-xorti. Ma jistax ikun illi l-ħwejjeġ ta' Ġesu, il-libsa ta' Ġesu jieħodha wieħed jew jeħduha ftejt. Le, il-libsa ta' Ġesu jieħodha kulħadd. Tinqasam bejn kulħadd, anki jien, anki jien, anki jien, anki jien. Dak il-qsejm tal-libsa ifisser li Ġesu qiegħed jaqsam magħna, jixxerja magħna l-identità u l-persuna tiegħu, l-ispirtu tiegħu. U qegħdulu fuq rasu l-kawża tal-kundanna tiegħu li kienet tgħid hekk. Dan hu Ġesu, is-Sultan tal-Lut.
Kull vers tal-Iskrittura, kull vers ta' dan il-Vanġelu fih intensità u profondità kbira. X'kienet il-kawża tal-kundanna tiegħu? Dan hu Ġesu is-Sultan tal-Lud, dan hu s-Sultan. Dan hu s-Sultan. Kieku kellna nibdew nikkummentaw il-passjoni kollha mill-bidunet skont San Mattew, konna nindunaw li San Mattew qiegħed attent biex bil-mod il-mod jurina li Ġesu hu re u Sultan. Fil-fatt ma nafx jekk tiftakrux kif bdejna, aħna bdejna b'dan il-vers u ħaduh magħhom biex isalbuh. Wara li ipproklamawh re Sultan, wara li jipproklamawh Sultan tal-Lut u Sultan tal-bnedmejn quddiem Pilatu, din il-parti ma rajniex illum, imbagħad Ġesu jagħmel il-mixja trionfali. Ġesu jidħol b'mod trionfali, immaġinaw xi trionf, Ġesu fuq is-salib, Ġesu taħt is-salib tiela lejn il-Kalvarju. Din hi il-mixja trionfali ta' Ġesu. Imma mbagħad meta itellawh fuq is-salib, għandna lil Ġesu li jiġi intronizzat, Ġesu li huwa poġġut fuq it-tron. U mhux biss, meta jpoġġulu il-kitba tal-kundanna, għandna mela mhux biss il-mixja trionfali, għandna mhux biss l-intronizzazzjoni ta' Ġesu ipoġġuh fuq it-tron, imma għandna wkoll il-proklamazzjoni, id-dikjarazzjoni ta' Ġesu bħala Sultan. Sultan dan. Is-Sultan is-soltu jkun fuq, jikmanda, jobbliga, jordna lil dak u lil dik biex jagħmlu u xekk. Dak li hu jrid biex jobduh. Is-Sultan hu dak li jipprova joqgħod sewwu akkost illi l-oħrajn jaqduh, ibatu għalih, jaħdmu għalih, imorru għall-gwerra għalih. Is-Sultan hu dak li huwa fuq net u jikmanda kollox. Ġesu qiegħed jurina mudell ieħor ta' kif tkun Sultan. Qiegħed jagħtina idea oħra ta' kif tkun re. Interessanti aħna għandna l-kelma sabiħa, nużawha sikwit, il-kelma realizzazzjoni, realization. Il-kelma realization tfisser fulfillment, tfisser milja. Għandna ngħidux hekk self-realization. Il-bniedem ikun fil-milja tiegħu, jilħaq il-milja tiegħu. U din il-kelma realization mingħajr ma nindunaw ġejja mill-kelma re. Realization, realizzat. Interessanti għax il-mod ta' kif Ġesu ikun realizzat, fulfilled, is-self-realization ta' Ġesu hija fuq is-salib, hija fl-imħabba, hija fl-lotja, hija fl-imħabba lejn l-oħrajn, hija fil-maħfra lejn l-oħrajn, kemm sabiħa u kemm qawwija. U bir-raġun allura il-Vanġelu jibda biex mun iċċirinew u jispiċċa bin-nisa li jikkontemplaw. Għax jekk ma tkunx għamilt l-esperjenza ta' x'mun iċċirinew, int qatt ma tista' tifhem x'jiġifieri xi fisser illi fuq is-salib tkun kuntent, tkun realizzat, tkun fulfilled. Qatt ma tista' tħoss il-paċi u lena meta tagħti lilek innifsek, meta tqatta lilek innifsek biex l-oħrajn jieklu minnek, qatt ma tista' tħossha jekk ma tagħmilx esperjenza tagħha. Allura dejn dan hu Ġesu is-Sultan tal-Lut, permezz tagħha Pilatu, San Mattew l-Evanġelista qegħdin jgħidulna li dan hu l-bniedem realizzat, dan hu l-bniedem ta' veru, dan hu s-Sultan ta' veru. Mhux dak li jikmanda, mhux dak li joqgħod sewwa minn fuq dar l-oħrajn, imma dak li biex ipoġġi lill-oħrajn sewwa ibatiju, biex jagħti l-ħajja lill-oħrajn imutu. Dak hu s-Sultan ta' veru. Imbagħad miegħu salbu żewġ ħallelin, wieħed fuq il-lemin u l-ieħor fuq ix-xelluk. Sal-aħħar Ġesu jitħallat u jitwaħħad mal-bnedmin komuni, mal-mitinbin. Kemm hi sabiħa din ix-xbija ta' Alla, li huwa l-istess perfezzjoni, l-istess imħabba, illi lena tiegħu, il-ferħ tiegħu li jkun magħna. Magħna dajfin, magħna midinbin. Ma ninsewx kif Ġesu beda il-ħajja tiegħu pubblika, kif der, meta u xek mar jitammet fix mara Ġordan, kif der Ġesu? Fil-kju mal-mitinbin. U kien koerenti Ġesu, konsistenti. Għax din l-għażla li jagħmel li jkun għaddej ta' Alla, li jitabba bid-nubiet tal-oħrajn bil-konsegwenzi tal-ħtiet tal-oħrajn,
Din l-għażla Ġesu żamma u baqa' sħiħ fiha sal-aħħar kemm sabiħa. Allura meta naraw lil Ġesu fuq is-salib bejn żewġ ħallelin, interessanti għax San Mattew ma jgħidilniex li xi ħadd minnhom ikkonverta bħalma jgħidilna San-Luqa, u laqqas San Mark ma jgħidilna li xi ħadd minnhom ikkonverta. Kemm għal San Mark kif ukoll għal San Mattew u anki għal San Ġwan, iż-żewġ ħallelin kienu ħallelin. Kienu bħalna, nies bid-djufijiet tagħhom, nies bid-nubit tagħhom. U Ġesu ma jistmerx li f'dan il-mument, kif jitwiret qalb ir-rajja, qalb dawk li huma mistkerħa, dawk li huma emarġinati, dawk li huma l-aħħar, hekk imowt qalb dawk li huma l-aħħar, l-emarġinati. Imma għalfejn dan, għalfejn? Biex jgħidilna Ġesu, biex jurina Ġesu, illi ħadd ma nħossuh il-bot minna. Ħadd u qatt ma nistgħu nħossuh il-bot minn ħajjitna. Inkunu kif inkunu, nagħmlu x'nagħmlu. Hawnhekk għandna issa ir-reazzjonijiet, 3 reazzjonijiet importanti ta' dawk li kienu hemmhekk fuq il-Kalvarju. Għandna l-ewwel dawk li kienu għaddejjin. Imbagħad għandna il-qassisin il-kbar u l-kittiba. Imbagħad għandna r-reazzjoni tal-ħallalin infushom. Ħanaqra hawn nikkummenta ftit f'daqqa il-paragrafu kollu. Dawk li kienu għaddejjin bdew jgħajruh, iċaqilqu rashom u jgħidu int li tħodd it-tempju u fi 3 ijiem terġa' tibnieh, salva lilek innifsek jekk int li ben ta' Alla u inżel minn fuq is-salib. Hekk ukoll il-qassisin il-kbar bdew jiddieħku bih mal-kittiba u x-xjuħ u jgħidu salvu oħrajn lilu nnifsu ma jistax isalva u s-Sultan ta' Iżrael ħajinżel issa minn fuq is-salib u nemmnu fih. U jafda f'Alla ħajjeħilsu issa jekk iħobbu għax hu qal jinbin Alla. U bl-istess mod bdew maqdruh ukoll il-ħallelin li kienu msalbin miegħu. Mela l-ewwel reazzjoni hi ta' dawk kollha li kienu għaddejjin minn hemm taħt jgħidilna l-Evanġelista San Mattew u jgħidilna hekk. Bdew iċaqilqu rashom jgħajruh u jgħidu int li tħodd it-tempju fi 3 ijiem terġa' tibnieh. Salva lilek innifsek jekk int li ben ta' Alla u inżel minn fuq is-salib. Interessanti. Għax verament Ġesu ikisser it-tempju. Verament Ġesu ikisser it-tempju. X'jiġifieri ikisser it-tempju? Il-tempju simbolu, sinjal tad-dar tal-preżenza ta' Alla. Imma Ġesu ikissru t-tempju ta' Ġerusalem. Ġesu ikissira l-idea ta' Alla tal-Antik Testament, ikissira. Dan Alla tal-Antik Testament min kien? Alla tal-Antik Testament kien propju dak li qalu n-nies stess li kienu taħt Ġesu, dak li jsalva lilu nnifsu ma jsalvax l-oħrajn. Dak li jaħseb fih innifsu, dak li hu ġust, dak li jikkastiga, dak li huwa pulizija, dak li qiegħed attent biex jekk xi ħadd jiżbalja jtektik ilu, dak huwa Alla tal-Antik Testament. Illi jagħti l-premju lil min ħaqqu, imma ħażin għalih jagħti l-kastejk ukoll lil min ħaqqu. Dan huwa Alla tal-Antik Testament. U verament Ġesu kissru dan it-tempju, kissira din l-idea ta' Alla tal-Antik Testament. Bir-raġun allura il-passjoni ta' Ġesu fuq is-salib jitkissir ta' kull idea ta' Alla li aħna għandna f'moħħna. Ta' kull idea ta' Alla li nitwildu bija, ħafna drabi aħna nitwildu b'idea ta' Alla żbaljata, Alla naturali. U x'hekk Alla li dak li ma nistax jagħmel jagħmlu hu. Aħna għandna anki proverbi u x'hekk. Fl-aħħar Alla jilħqu. Fl-aħħar Alla laħqu. Alla ma jħallax bin-nar ta' sibt huma kollha projezzjonijiet ta' raġunament tagħna, modi żbaljati ta' kif aħna naraw lil Alla mhux hekk. Alla hu msallab fuq is-salib. Alla hu l-imħabba sħiħa, l-imħabba totali. U min ma jkunx bħal xmuni ċirinew fuq naħħa jew bħal nisa li jikkontemplaw jħossu jħarsu fuq in-naħa l-oħra, diffiċli biex jifhmu lil Alla. Diffiċli biex jifhmu lil Alla. U nibqgħu bl-idea ta' Alla li għandna li twilidna bija. Alla tal-ġustizzja, Alla krudejl, Alla onnipotenti, Alla li jekk ma jaqlalejx ifisser li ma jħobbnejx. L-idijat ta' Alla, dawn l-idijat ta' Alla tat-tempju li Ġesu ikisser.
Imma mbagħad anke l-qassisin il-kbar bdew jiddieħku bih mal-kittieba u jgħidulu salvu oħrajn lilu nnifsu ma jistax isalva. Jiena nħossek li din hija l-isbaħ definizzjoni ta' Alla. Hija l-isbaħ definizzjoni ta' Alla. Li toħroġ minn fom l-iskribi u l-Farizej. Salvu oħrajn imma lilu nnifsu ma jistax isalva. Dan huwa Alla tagħna. Alla tagħna dak li jsalva lill-oħrajn u biex isalva lill-oħrajn imutu biex jagħti l-ħajja lill-oħrajn jagħti ħajtu. Dan hu Ġesu. U bħalma għamlu l-kittieba u bħalma għamlu il-mexxejja tal-poplu Ludi hekk jagħmlu il-ħallelin. Bl-istess mod bdew maqdruh ukoll il-ħallelin li kienu msalbin miegħu. Interessanti ħafna skitt ta' Ġesu, kemm interessanti skitt ta' Ġesu. Ma ninsewx li dan kellu setat li kienu jmorru li jennu xek minn tagħna l-bnedmin, kieku rid seta' jagħmel straġi. Interessanti ħafna l-imħabba mhux għax rid jevita li jirrispondi b'xi mod. Mhux għax beża, mhux għax kien qiegħed f'sitwazzjoni. L-imħabba quddiem il-vjolenza x'tagħmel? Tiskot. L-imħabba quddiem il-vjolenza tiskot. M'hemmx mod ieħor ta' kif tista' tirreaġixxi biex tħobb meta tkun taħt il-vjolenza. M'hemmx mod ieħor. Dan hu l-mod, din l-attitudni illi ħafuqu Ġesu. Dan hu l-mod li Ġesu lilna l-insara jallimna mhux faċli. Għax l-ewwel reazzjonijiet tagħna wara l-weġa ikunu ta' rabja. U meta nirrabjaw, aħna minn għalina se nsolvu, imma flok li nsolvu, inkomplu nikkomplikaw. Kemm sabiħa din ix-xena ta' Ġesu fuq is-salib illi miegħu tieqa fil-vjolenza. Immaġinaw kieku dak il-ħin xi ħadd mid-dixxiepli tefa' ġebla jew xejjer sejf. Meta wieħed minnhom prova jxejru, għallu daħlu f'postu. Immaġinaw x'kien jiġri fuq il-Kalvarju. Straġi. Imma l-imħabba ta' Ġesu. Aħna ħafna drabi nimmaġinaw li l-vjolenza ssolvi anke bħalissa u xek dawn il-gwerer li għaddejjin. Min għalina li l-vjolenza ssolvi, il-vjolenza ma ssolvejx. Il-vjolenza tkompli, tnissel u tqanqal vjolenza. U dak li jiġri fuq skala kbira, fuq skala internazzjonali, jiġri fid-dar, jiġri bejnietna. Ġesu jallimna li l-vjolenza tittieqaf x'imkien. Okay, tista' tkun ikkonsidrat bħala ġwejjed, bħala m'intix kapaċi, bħala. Imma naħseb li nkunu qegħdin f'dak il-mument nitwaħdu nsiru ħaġa waħda ma' Ġesu fuq is-salib. Għax hemmhekk verament tinqeret il-vjolenza, Ġesu verament bil-mewt tiegħu jeqret il-vjolenza, jeqret id-dnub. Verament jeqretu d-dnub. U hemmhekk jinqeret id-dnub, hemmhekk tinqeret il-vjolenza. Meta skiet ikun ir-risposta, tkun ir-reazzjoni. Kemm hi xena sabiħa dejn ta' Ġesu fuq is-salib. Kemm hi xena sabiħa. Mis-sitsi għal quddiem waqgħet dalma kbira fuq il-pajjiż kollu sad-disa sija. U madwar id-disa sija Ġesu għajjad b'leħen qawwi u qal Eli, Eli, lema sabaqtani, jiġifieri Alla tiegħi għaliex tlaqtni. San Mattew jippreżentalna taqlejb anki fl-elementi jgħidilna x-xemx is-sitsija kien nofsinhar. Id-dalmet, waqgħet dalma kbira. Fuq il-pajjiż kollu sad-disa sija, sa-tlieta. U madwar id-disa sija Ġesu għajjad b'leħen qawwi, Eli, Eli, lema sabaqtani. Għaliex waqgħet din id-dalma? Għax qiegħda tispiċċa id-dinja il-qadima. Kif jista' jkun dlam f'nofsinhar? Dlam f'nofsinhar ifisser li kollox inqaleb ta' taħt fuq. Hekk jew le, id-dlam f'nofsinhar. Iwa verament kollox inqaleb ta' taħt fuq. Għaliex kollox inqaleb ta' taħt fuq? Għax qiegħed jitwieled bniedem ġdid.
qiegħed jitwieled bniedem li ma jirrispondix bil-vjolenza għal vjolenza. Qiegħed jitwieled bniedem li ma jirrispondix bil-kompetizzjoni għal kompetizzjoni. Qiegħed jitwieled bniedem li ma jweġibx bit-tpattija għal weġat. Qiegħed jitwieled bniedem li jħobb, li jaħfer, li jħenn. Qiegħed jitwieled bniedem li jixbaħ lil Alla. Qiegħed jitwieled bniedem kif jixtiequ Alla, kif xtaqu Alla fil-bidu meta ħallqu fil-ġnien tal-Eden. Għalhekk idlam f'nofsinhar. Imma dak il-ħin tiġri xi ħaġa kbira. Ġesu fuq is-salib, immaġinaw fuq is-salib il-Ġesu. Eli, Eli, lema sabaqtani, Alla tiegħi għaliex tlaqtni. Jien nippruvaw nifhmu din il-frażi għax inħoss li tista' tgħinna nifhmu il-krudeltà, is-serjetà, il-gravità ta' tbatija ta' Ġesu. Ma ninsewx li dan kien bniedem imma kien ukoll Alla. Nieħdu l-aspett tal-bniedem tal-umanità, Ġesu bniedem. Ġesu bniedem Alla tiegħi għaliex tlaqtni permezz ta' din il-frażi li tgħid inħossni waħdi, solitudni assoluta. U kien iħossu waħdu Ġesu f'dak il-moment mhux biss għax kien mitluq minn kulħadd, imma wkoll għax hu f'dak il-moment kien qiegħed iħoss fih il-konsegwenzi kollha tal-ħtijiet tal-bniedem. Ħanġibu eżempju sempliċi. Jinqala clash fid-dar bejn ir-raġel u l-mara. U ttir kelma żejda jew żewġ kelmiet żejda. Innutaw il-konsegwenzi ta' dak li żball. Kultant kemm ikun diffiċli tiġborhom. Kemm ikun diffiċli tirranġa, innutaw ftit. Innutaw allura il-konsegwenzi ta' żball ta' dnob kemm iġielu persuni ibatu. Innutaw x'jiġri. L-om u l-missier jitlewmu, it-tfal jitferżnu. Imbagħad kif se nirranġaw minn se jbaxxi rasu l-ewwel. Imbagħad jekk Alla ħares qatt il-ħaġa toħroġ barra jindunaw l-oħrajn. It-tfal mhumiex kapaċi jagħmlu l-homework b'serenità għax inqala konflitt bejn il-ġenituri. Ippruvaw irriflettu ftit il-konsegwenzi tal-ħażen kemm huma kbar. U dawn Ġesu kollha jġorhom fih. Ġesu jaf u għax iħobb. Iħoss id-batija tagħna l-koll meta nisbaljaw. Inti meta tifel tiegħek jiżbalja u tifla tiegħek tiżbalja. Ħafna drabi tbati iktar minna int, hekk jew le. Inbatu iktar minnhom aħna meta jiżbaljaw. Imbagħad jerġa' meta naraw ibatu għax żbaljaw, iktar imbagħtu. Imma għaliex għax tħobbhom. Immaġinaw lilna kif iħobbna Alla, kif iħobbna Ġesu. Allura kull darba li aħna nafġu nisbaljaw u jarana mbagħtu, id-tbatija tiegħu xi tkun. Din hi d-tbatija tiegħu fuq is-salib Alla tiegħi għaliex tlaqtni. Kemm hi profonda, kemm hi kbira. Imma mhux biss inħarsu lejha min-naħa ta' Alla. Kemm jiddispjaċejk int meta titħobb il xi ħadd, pereżempju tħobb tifel jew tifla, u tagħmel kull ma tista' biex tħobbu jew tħobba u tisma' ġejja ir-risposta in nixtieq li inti tħobbni iktar jew inti ma tħobbnix. Jew għar lanqas jagħtu biss każ tal-imħabba li inti għandek għalihom. Ippruvaw immaġinaw allura Ġesu fuq is-salib. Min-naħa ta' Alla Ġesu kien Alla. Qiegħed iħoss dan l-uġieħ ta' Alla l-missier li l-imħabba kbira tiegħu mhijiex korrisposta, m'hemmx risposta lija, mhijiex mifhuma, mhijiex aċċettata. Qegħdin niċċelebraw it-8 anniversarju, 8 sena mill-mewt ta' San Franġisk. San Franġisk waħda mill-ikbar bikkijiet li kien jagħmel ta' fux kien idur mal-belt ta' Assisi jibki l-imħabba mhix maħbuba. L-imħabba mhix maħbuba. Allura kemm kienet kbira d-batija ta' Ġesu? X'konflitt tikraħ kien qiegħed jgħix ġo fih. Alla tiegħi għaliex tlaqtni. U din hija d-batija li jien u intu koll inħossu. U dik id-batija li jien u intu koll inħossu
fil-mewġ tagħna, fil-problemi tagħna, Ġesu ħassa, Ġesu jħossa għalina. Għaliex? Għax l-imħabba ma tistax tkun distakkata. Jekk iħobbni, iħoss miegħi, iħoss għalija. Ippruvaw immaġinaw din l-imħabba li takkumpanjana fil-weġat tagħna, fil-konflitti tagħna, fid-dbatijiet tagħna. Xi wħud minn dawk li kienu hemm kif semgħuh qalu li Elija qiegħed isejjaħ dan. Elija kien qisu Santa Rita jew Patri Piju. Kull talba li jkollok Elija kien fl-Antik Testament. Kien dak li jipprova jħilsek fl-aħħar mument meta m'hemmx tama, meta m'hemmx ċans. U allura interpretaw dawn il-lut li kienu taħtu li qiegħed isejjaħ Elija biex jiġi jgħinu, biex jiġi salvaħ. Imma interessanti ħafna għaliex fil-ktib tal-profeta Malakija fl-aħħar tal-ktib tiegħu insibu espressjoni tas-sew sabiħa li Elija kellu jerġa' jiġi biex iħabbeb lil-uliet mal-missirijiet u lill-missirijiet mal-uliet. U dan hu li kien qiegħed jagħmel Ġesu fuq is-salib. Kien qiegħed iħabbeb l-uliet mal-missier u l-missier magħna l-uliet. U minnu fih wieħed minnhom mar jiġri qabad sponża mimlija bil-ħall u ħalaf tarf qasba u taħ jixrob, waqt li l-oħrajn qalu stenna ħanaraw jiġi xerija jsalvaħ. Kienet drawwa illi lil dawk li jkunu qegħdin imutu biex itaffu mill-luġieħ tagħhom id-batija tagħhom jagħtuhom dan l-imbejt, jagħtuhom din ix-xarba. Imma kif nafu aktar il-qudiem Ġesu din ix-xarba ħaraba, din ix-xarba evita. Imma Ġesu reġa' għajja tajta kbira u rat ruħu. Interessanti għax hawnhekk San Mattew meta jirrakkonta l-mewt ta' Ġesu, jirrakkonta b'mod gustus immens. Aħna bil-Malti tagħna u xekk it-traduzzjoni hija għajja tajta kbira u rat ruħu, imma l-kelma użata jew il-kliem użat jekk irridu nifhmuh fil-profondità tiegħu tas-sew sabiħ, isimgħu kif jgħidha San Mattew. Lajta li għajja lajta tal-om waqt l-ġieħ tal-ħlas, waqt li qiegħda twellet. Ġesu f'dak il-mument tal-mewt mhux qiegħed jispiċċa imma qiegħed iwellet umanità ġdida. U mhux biss, rat ruħu ta' l-ispirtu tiegħu, ta' il-motor tiegħu, l-enerġija tiegħu li kienet tħaddem lilu l-persuna tiegħu ta' lil dawk li wellet. Ta' lill-bniedem il-ġdid, ta' lilna. Kemm hu sabiħ il-mod ta' kif il-Vanġelu jirrakkonta l-passjoni u l-mewt ta' Ġesu. U wara, il-portiera tas-santwarju ċartet fit-tnejn minn fuq s'isfel. L-art teżżet, il-blat inqasam u l-oqbra nfetħu u qamu ħafna irsma ta' qaddisejn li kienu mietu li ħarġu mill-oqbra u wara l-qawmin tiegħu daħlu fil-belt imqazza u dehru lil bosta nies. Il-portiera tas-santwarju tat-tempju kienet portiera kbira, kbira ħafna, ħoxna. Immaġinaw il-portiera tal-bieb tal-Knisja ta' Pinu. Kbira, ħoxna ħafna. U din il-portiera kienet speċjali, kienet prezzjuża, ma kienet tinfetaħ qatt li f'darba f'sena. Id-darba fis-sena fil-jom Kippur bejn wieħed u ieħor bejn il-5 u l-15 ta' Settembru ta' kull sena, meta l-poplu ludi kien jiċċelebra it-tifkira tal-maħfra, il-festa tal-maħfra. Kien jidħol mill-portiera l-ġewwa fil-qaddis tal-qaddisejn il-qassis il-kbir jinċensa l-arka, jinċensa il-preżenza ta' Alla. Alla moħbi is-sena kollha, Alla moħbi dejjem. Kien jidħol biss il-qassis il-kbir. Issa din il-portiera li kienet tifret lil Alla mill-bniedem iċċartet. M'għadix barriera. M'għadix fin-nofs. Għaliex iċċartet? Għax il-bniedem jista' jiltaqa' ma' Alla fejn? F'Ġesu msallab. Il-bniedem jista' jaraf lil Alla, ma mhux biss jarfu b'moħħu, jħoss l-imħabba tiegħu, jagħmel esperjenza f'qalbu tal-grazzja tiegħu f'Ġesu kurċifiss, f'Ġesu msallab. Iċċartet fit-tnejn
minn fuq s'isfel. Interessanti għax kienet minsuġa biċċa waħda din il-portiera. Minsuġa biċċa waħda. Jekk iċċartet issa, titranġa kemm titranġa, qatt ma tista' terġa' tiġi bħal qabel. Iċċartet il-portiera. Kemm sabiħa din ix-xena, dan is-simbolu ta' Alla li daħal fl-istorja tal-bniedem, ta' Alla li issa qiegħed preżenti magħna fl-istorja tagħna, fid-dbatijiet tagħna, fil-problemi tagħna, fid-diffikultajiet li ngħaddu minnhom. U bir-raġun allura l-art teżżet il-blat inqasam u l-oqbra nfetħu. X'jiġifieri l-oqbra nfetħu? Liema blat inqasam, liema art teżżet? L-art tal-qalb tagħna, il-blat tal-qalb tagħna, l-oqbra tal-qalb tagħna. Għax aħna lina l-bniedem jispiċċa mal-mewt, jinqered. Interessanti għax hawnhekk għandna idea oħra ta' bniedem. Hawnhekk għandna l-idea tal-bniedem illi jibqa' ħaj, jirxoxta mhux wara li jmut, imma meta jagħti ħajtu, meta jibda jagħti lilu nnifsu, meta jibda jħobb. Interessanti għax din jgħidha San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu, minn hawn nafu li aħna għaddejna mill-mewt tal-ħajja. Minn fejn nafu? Meta nħobbu lil xulxin. Kemm sabiħa. Il-mewt tagħna mhijiex il-mewt ta' meta nkunu fit-tebut katavru, mhux dik il-mewt tagħna meta nieqfu nħobbu. U l-qaw minn tagħna l-irxox tagħna mhux se jseħħ wara li mmutu min jaf meta tispiċċa d-dinja, le, minn hawnhekk, minn issa. Jekk jien inħobb, jekk jien nirreaġixxi għas-sitwazzjonijiet kollha ta' madwari bl-imħabba, mhux faċli. Mhux faċli bir-raġun għax ikun qiegħed jinkiser il-blat, tkun qed titeżżes l-art ta' moħħi, l-art ta' qalbi, kun qed jinfetaħ il-qabar tal-ġewwieni tiegħi meta jien naġixxi b'dan il-mod. U għalhekk iċ-ċenturjon u dawk li kienu miegħu ta' Ġesu kif raw l-art titeżżes u jiġri dan kollu mtlew biża' li ma bħalu u qalu dan tassew bin Alla. Dan tassew bin Alla. Dan hu bin Alla. U għalhekk aħna hemm bżonn li nħarsu lejh. Hemm bżonn li nħarsu lejn Ġesu msallab għaliex għax meta nħarsu lejn Ġesu msallab aħna naraw ir-ritratt irranġat u ipperfezzjonat tagħna. Aħna kollha mawġejn b'xi mod mhux biss f'ġisimna, iktar f'moħħna u f'qalbna. Meta nħarsu lejn Ġesu msallab aħna naraw l-X-ray, naraw ir-ritratt ta' kif aħna fil-verità meta nħallu lilu jgħix fina. Meta nħallu lilu jaħdem fina. Nikkonkludu. Hemmhekk kien hemm ħafna nisa jħarsu mill-bogħod. Dawk stess li kienu mxew wara Ġesu biex jaqduh sa minn meta kien fil-Galilija. Fosthom kien hemm Marija ta' Magdala, Marjom Ġagbu Ġusepp u ommu li Zebedew. Hekk se nħallikom propju din l-immaġni tan-nisa li jħarsu mill-bogħod. Ekku nixtieq nagħtilkom bħala homework għal din il-ġimgħa biex inħarsu. Inħarsu lejn il-ġrajiet li nisimgħu matul din il-ġimgħa fil-quddiesa. Bil-mod tagħna hekk tħallna f'ġimgħa hekk qawwija, hekk sabiħa għaliex għax dil-ġimgħa titkellem fuqna. Din hija l-ġimgħa tagħna. Iktar minn kull ġurnata u ġimgħa oħra. Għalhekk inħossuna daqshekk qrejb aħna tal-passjoni u l-mewt, imma anke tal-qawmien ta' Ġesu. Allura nistedinkom u jien magħkom biex nagħmlu dan l-eżerċizzju tan-nisa, nsibu ftit ħin kemm tkun xi ħaġa sabiħa. Jekk insibu ftit ħin matul il-ġurnata, kull ġurnata ta' din il-ġimgħa, il-kol kemm aħna għandna kurċifiss u forsi għandna kurċifiss għażejs għalina fid-dar li toqgħod imqar 5 minuti tħares lejh. Jekk m'għandekx idħol fuq Google fittex images u xi ħaġa s-sejb żgur, xi kurċifiss is-sejb. Huwa tħares lejh. Ħares lejn Ġesu msallab. Kemm tħares lejh biss. Aħna meta noqogħdu fix-xemx iddawalna u s-saħħanna. Meta noqogħdu fil-preżenza ta' Ġesu jiġru affarijiet li mhux dejjem nifhmuhom. Inħossu ġofina esperjenzi li mhux dejjem ikollna kontroll fuqhom. Il-Mulej jagħtina ġimgħa mqaddsa tajba.
Qudiem ġajja bħal dejn mhux lakemm issib xi tgħid. Allura ninqdew bil-kliem li qalilna Ġesu billi nkantaw flimkien it-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes l-isem tiegħek, jitqaddes l-isem tiegħek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid inti, ikun dak li trid inti, fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum, għatina llum, għafrilna jitrubi tagħna, għafrilna jitrubi tagħna, bħalma aħna l-koll nafru li l-min ħati għalina, la dalniex nebda tiġrib, istaħlisna min kull deni, missierna. Il-mulej ma'kom, iberikkom, iħariskom, Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Il-ġimgħa mqazzat tajba lil kulħadd. Insenatikom kmandament ġdid li tobu l-Alla u li xulxin min dan jarfukom li l-kol intom tiegħi jekk tobu l-aħwa kif ħabitkom jien u għaslet is-sija bissir għaddis biex inti seba li l-Iben tiegħek għaxin il-ħajja li jarfu l-koll ilek biex dawk li tajtni jixu l-koll miegħek, missier għadis ħarisom fismek, dawk li inti tajtni nitlob għalihom kif inbagħt lili hekk innibgħat lilhom għax inħabbejthom kif ħabbejt